Il-pis tal-uri tal-ħajja qed ikompli jiżdied u dan qed jinħassew fost in-nies li konfermaw ħafna mill-persuni li issib filgħodu tkellmu ma' dal-istazzjon meta saqsejnihom dwar iż-żieda fil-prezzijiet u l-isfida tal-uri tal-ħajja, sitwazzjoni li qed toffri diffikultajiet kbar biex in-nies iwasslu sal-aħħar tax-xahar. Qed tarahom il-prezzijiet jolew? Illa xi naqra hi. Ma tistax laħaq magħhom, impossibbli. Għalik personali tħossha diffiċli tlaħħaq mal-ħajja? Żgur, ovvja. Bniedem anzjani kollu pensjoni kemm jista' jkollu? Minn 100,000 ma tgħaddix. Tmur tixtri fejn is-soltu kollhom fuq 10 euro, issa għandek 15 euros. Dal-għodu stess morna nixtru mediċina, ma tistax laħaq magħha, jekk jaqbdek riħ jew influenza tonfoq xeba flus. Olew, mod ma mbagħad għandna benefiċċji mod ieħor. Għalija persuna l-ħajja qalet ħafna. Xilja tal-laħam nixtri s-soltu tiġini 30 euro iktar mis-soltu. Li mut tixtri xi ħaġa. Ġurnata l-oħra. Joloġġett, tixtri darb'oħra, għarrissa u l-għada. Olew ftit, imma il-pensjoni olew ukoll. U meta tqis li l-gvern ftit ta' xhur ilu ħareġ l-iskema ta' stabilità. Dikasa jien. Ma għadix kasa. Lilek ma fetwa għadek? Ma teffetwani xejn. Frottu ħaxix li huwa naqra bi prezz raġonevoli, għax tal-bliħ il-prezzijiet li hawn. Ġenerali naħseb fil-prezzijiet u qed jolew. Iva. Muttuħu fixkom birra minn ċertu ħwienet. Għamlu 250 mal-ewwel, 250 millu mal-għada, 250. Issa pereżempju ma rajtux ġiet tal-fliexken wara. Allura mhux l-istess. Maddenniex mill-bib għaddejna mit-tieqa. ċertu mediċina nixtruhom aħna. Olew. Għax jiena għandi bżonn ħafna affarijiet. Alla ħares tixtri kollox. Fimt? Ma ġieli jkun xi ħaġa out of stock. U rrid nixtri għax ma noħodhomx. Din il-ġimgħa fil-Parlament il-Gvern kompla jimpika mal-poplu, mal-vulnerabbli u mal-ħaddiema u l-familji tagħhom hekk kif ħa pożizzjoni kontra is-soluzzjonijiet li preżenta il-Partit Nazzjonalista. Bernard kien ċar ħafna fuq dan is-suġġett u preżenta soluzzjonijiet varji bħal tneħħija tat-taxxa minn fuq il-kola u l-ħolqien tal-mudell ekonomiku ġdid li joffri jobs ta' kwalità pagi aħjar. Intant apparti iż-żieda fil-prodotti bażiċi hemm ukoll ir-realtà tal-pilloli out of stock u sitwazzjoni fejn il-pazjenti qed ikollhom jagħmlu operazzjonijiet għand il-privat minflok fl-isptar.